Kif il-ġuri issa daħal fażi mill-aktar delikata, d-difiża komplet tixħed dubji fuq l-investigazzjoni tal-Korp tal-Pulizija. Matul il-jum ta' tnejn, l-avukat Leslie Kuxkiri, li huwa l-avukat difensur ta' George De Giorgio, staqsa kif wieħed jista' jemmen lil Vince Muscat il-Koħħu meta jgħid li ma jiftakarx jekk il-Prim Ministru Robert Abela kienx avukat tiegħu, tant illi Kuxkiri stess staqsa kemm jeżistu avukati li saru Prim Ministru. Kien dan il-fatturi li miegħu dar primarjament id-dubju li xeħet l-avukat difensur fix-xhieda ta' Vince Muscat għaliex skont l-avukat kif jista' wieħed jinsa illi l-Prim Ministru ta' Malta kien avukat tiegħu. B'dan l-avukat saħansitra jiddikjara li l-verżjoni sħiħa ta' kif sar l-omiċidju tal-avukat Kirkop hija kollha gidba. Kuxkiri semma dak li skontu huma inkonsistenzi fil-punti li qajmet il-prosekuzzjoni f'dan il-ġuri, fejn semma r-rapport xjentifiku li jużaw l-avukati mill-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fejn spjegaw li l-bala li ġew sparati lejn l-avukat Kirkop ġew sparati minn isfel għal fuq u li għalhekk it-tieri ġew sparati minn karozza. L-avukat ta' George De Giorgio argumenta li l-espert Mario Scerri fix-xhieda tiegħu kien spjega li minkejja li kien hemm moviment waqt li t-tieri bdew jiġu sparati ma tistax tgħid bl-eżatt u li wieħed irid ikun prużuntus biex jiddikjara li l-persuna li kienet qed tispara kienx bil-qiegħda jew bil-wifqa jew saħansitra qarkub tiegħha. Fl-argumenti tal-jum ta' tnejn l-avukat elenka l-fatt li Vince Muscat il-Koħħu bidel il-verżjonijiet ta' xhieda tiegħu diversi drabi u argumenta li l-prosekuzzjoni pinġew lil Muscat bħala eroj. Fejn argumenta li l-investigaturi ta' dan il-każ sabu refuġju fi bniedem, il-Koħħu illi lest jagħmel kollox biex jisalva lilu nnifsu. Intqal li Vince Muscat qed jiġi idolizzat sabiex il-pulizija jgħidu li jissolva qtil. Id-difiża tennit ukoll illi fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kienu ħafna l-provi li tresqu, filwaqt li fil-każ ta' Carmel Kirkop il-provi kienu inqas, filwaqt li spjega wkoll li saru dak li ju sejħilhom shortcuts mill-pulizija. Xhieda ta' dan kienu CCTVs li jintażlu u provi li saħansitra ma ġewx analizzati. L-avukat Leslie Kuxkiri argumenta illi kollox jindika li l-klient tiegħu George De Giorgio ma kienx involutu li Vince Muscat f'ħafna istanzi gideb fid-diskors tiegħu fejn enfasizza illi mhux il-klient tiegħu biss huwa innoċenti imma anke l-erba' akkużati l-oħra.